Jiena l-partit tiegħi gburi bih, gburi bin-nies ta' dan il-partit u ċert li jekk inżommu l-għaqda se nkomplu nerbħu għal ħafna u ħafna snin oħra. Saħaq dan id-Deputat Prim Ministru u kandidat għall-Mexxej tal-Partit Laburista Chris Fearne f'intervista mal-Kap tal-Aħbarijiet ta' ONE Owen Galea. Intervista li matula fisser kif l-eluf ta' volontiera u membri li jagħtu qalbhom għall-Partit Laburista iridu partit b'saħħtu li jkompli jerbaħ u mhux min jiżra l-firda. Jiena li 40 sena f'dal partit. Meta konna mifrudin, tlifna. Konna fil-Gvern fil-96. Konna fil-Gvern fil-96. Għax infridna, konna fil-Gvern. Għax infridna tlifna l-Gvern fil-98. Ma rridux nerġgħu nagħmlu l-istess żball illum. F'dan il-kuntest id-Deputat Prim Ministru Chris Fearne fakkar kif huwa kien hemm fis-suċċessi kollha li kiseb dan il-Gvern mill-bidunet tal-proġett tagħna spalla ma spalla mal-Prim Ministru u x-xenti Joseph Muscat bħala il-kopilota tiegħu. Huwa għalhekk li llum lest biex nerfa' ir-responsabbiltà ta' tmexxija bl-appoġġ sħiħ tal-grupp parlamentari u l-kabinett tal-Ministri u s-Segretarji parlamentari, grupp maqut aqoċċa wara l-viżjoni kontinwa u l-għaqda, żied Chris Fearne. Mistoqsija din l-elezzjoni u s-seġġib taqlib fil-Partit Laburista, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearne saħaq li bih mexxej il-Partit Laburista jibqa' wieħed maqut u wieħed rebbieħ. Dan għaliex waqt li għandu l-kredenzjali biex jagħmel il-bidliet li hemm bżonn lest li jkompli jibni fuq il-legat b'saħħtu tal-Prim Ministru Joseph Muscat u fuq il-ġid kbir illi sar f'dawn l-aqwa 7 snin fl-istorja ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.